Ma tul din il-ġimgħa xjentisti fil-laboratorju ta' CERN ħabbru skoperta ta' partiċella li qed titqis bħala l-aħħar parti nieqsa fil-kalkolu li spjega l-esistenza ta' kull partiċella fl-univers. Maria Kauki, waħda mill-istudenti Maltin li qed jaħdmu fil-laboratorju CERN, iddeskrivit il-moment bħala storiku għax-xjenza. Hija importanti ħafna x'bażikament inqisuha bħala dik il-ħaġa li tispjega il-vojt jigsaw puzzle kbira, ġifieri għandha sinifikat importanti fil-qasam tal-fiżika għax tenna nifhmu kif beda l-univers u kif l-affarijiet ta' madwarna jeżistu. Il-partiċella li tista' tkun il-Higgs boson jew kif inhi magħrufa l-partiċella tagħha tagħti risposta għala l-affarijiet ta' madwarna jeżistu u għal fejn għandhom il-massa. Termini sempliċi immaġina pereżempju kamra li hija mimlija ħafna ġurnalisti, sa dawn il-ġurnalisti jkunu dawk li jsejħu l-Higgs particles. U jidħol xi ħadd f'din il-kamra li huwa popolari u allura dawn il-partiċelli jersqu lejn din il-persuna popolari u iwaqfuha. U bażikament aħna ngħidu li l-Higgs particles jagħtu l-massa lill-partiċelli oħrajn u b'hekk jimxu b'veloċità inqas qawwija. Ir-riċerka b'rabta ma' din il-partiċella ilha li bdiet madwar 28 sena. U l-lum qed issir b'magna ta' 7.5 biljun euro fl-aħħar snin fuq din il-ħidma hemm ukoll is-sem ta' riċerkaturi Maltin kif spjega Nicolas Aquilina, studenti ieħor li jaħdem f'CERN. Ix-xogħol li għamilt jiena kien jitratta biex f'dan l-accelerator fejn jkun hemm il-partiċelli li kun qed iduru biex imbagħad jaħtu flimkien u jikkrejaw daw il-partiċelli l-ġodda. Ix-xogħol tiegħi kien jinvolvi li kemm jista' jkun nippruvaw nikkontrollaw kif daw il-partiċelli jduru ġa da t-tubu li hemm taħt l-art. U issa se jkun il-pass li jmiss? Il-pass li jmiss huwa li jikkonfermaw b'mod iktar ċert l-eżistenza ta' il-partiċella bħala CERN u mbagħad ovvjament anka forsi jinbnew iktar faċilitajiet biex ikun jistgħu jkejlu eżatt fejn tinsab u l-properties tagħha.